Biex jitfakkar jum il-Vitorja matul il-jum saru bosta attivitajiet. Fosthom it-tiġrijiet tradizzjonali tar-regatta li bħal kull sena saru fil-Port il-Kbir. Żona li f'xemx tiżreċ imtliet daqs bajda persuni ta' kull età jagħtu l-appoġġ tagħhom lill-qaddifa. Bħal dan il-Marsi li ilu mill-1973 jattendi ir-regatta u minn dakinhar l-hawn għadu ma tilifx edizzjoni waħda. Il-passjoni lej il-pajjiż ġifieri, kull ħaġa li tikkonċerna l-Marsa nħobba. Futbol, boċċi, dajes. Imma d-dajes dik ta' waħda fis-sena hekk. Ftakar żmien taqqat il-Marsa kollha, m'hemmx parroċċi, m'hemmx każini, kulħadd maqut wara t-tim tar-regatta. Dilettanti ieħor tar-regatta f'Malta u intis mhux ħażin fis-suġġett spjega kif attività bħal din mhijiex faċli. Il-kontroll tal-baħar għandu rwol importanti ħafna għar-riżultat aħħari. Għawek il-port jobrom ħafna jgħidu l-ek isma jnamlu l-lines biex ma jitħuġi jgħam possibli għawek għal-mod kif l-portan, ħna għawek mux xmara, jgħidu saċ tamil dal-affarijiet. Kienu ħafna dawk it-turisti li ddeċidew li għattaw l-ofsenar tagħhom biswit il-Port il-Kbir. Well, somebody told us about it and we just thought it sounded interesting. Just to see, we don't really know, it's just to see boats racing, I suppose. Yes, it'll be a surprise. Għal-bost tal-attività serviet bħala ħarġa festa pubblika, iżda għal-oħrajn kienet ġurnata xogħol normali. Katja Camilleri, first aider, flimkien ma' tim tagħha kienu preparati għal dak li jista' jinqala. Aħna nkunu hawnhekk just in case jinqala xi ħaġa, mhux neċessarjament ta' ħajja jew mewt, kemm first aid u kemm affarijiet iktar gravi. Pereżempju jien naf qatat jew dawn l-affarijiet. Nkunu għawek biex nassistu dak li jkun għal-li jista' jinqala.